جبارتنا في مكين مولاي كلمتك مقدسة فالبواد علينا بالجسم تبنك هاي فهم المهابة L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-għodwa tajba lil kulħadd. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li qam mill-imwiet, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Ħuti biex niċċelebraw kif jixraq bid-den din il-quddisa ejjew nitolbu b'sinċerità kbira il-Mulej jaħfrilna. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru dan il-lieħ kbir spiritwali min-naħa tiegħi se fil-qudisa r-Ruħ Ġanni Xerri. Illum il-Knisja tagħmel tifkira ta' Santa Marija Maddalena de Pazzi, soru Karmelitana, illi fil-kitbiet tagħha rajna silta mill-kitbiet li ħalliet kelmitna b'qawwa l-aktar kbira dwar l-Ispiritu Santu li huwa faraġ li għandna tant bżonnu li kontinwament qiegħed ixerret id-doni tiegħu. Qegħdin propju fil-vġili fil-lejliet is-sollennità ta' Eid il-Ħamsejn ejjew nitolbu lill-Ispiritu ikompli jgħinna, idawwalna, jimlina bil-kuraġġ biex ma naqtgħux qalbna f'din il-mixja tagħna lejn is-sema pajjiżna. Inti sliem veru tagħna Mulej ħnina. Inti l-ħaruf tagħna tal-Eid li tajtna ġismek biex nikluh Kristu ħnina. Inti lejna dejjima tagħna Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, kollok imħabba għal Verġini li żejjent b'doni tas-sema lil Santa Marija Maddalena de Pazzi. Verġini mixowla b'imħabtek. Nitolbuk biex aħna li llum qegħdin nagħtuha ġieħ insiru nixbħuha fis-safa u fl-imħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien billi l-Fizzjal rid jaf sewwa biex il-Lud kienu qegħdin jakkużaw lil Pawlu, l-għada ħallu mill-irbit u ordna li jittaqgħu l-qassisini l-kbar u s-Sinedriji kollha. Imbagħad bagħat iġib lil Pawlu u resqu qudiemhom. Issa Pawlu kien jaf li xi wħud kienu min-naħa tas-Saduċej u oħrajn min-naħa tal-Fariżej. Għalhekk għajjat fis-Sinedriju: Ħuti, jien Fariżew u bien il-Fariżej, u għalhekk li qegħdin issir ħak minni minħabba t-tama fil-qawmien minn bejn l-imwiet. Kif għalhekk għamet tilwima bejn il-Fariżej u s-Saduċej u l-ġemgħa inqasmet, għax is-Saduċej jgħidu li la hemm qawmien minn bejn l-imwiet, la anġli u lanqas spirti, waqt li l-Fariżej jistqarru dan kollu. Imbagħad qam storbju kbir. Xi kittieba tan-naħa tal-Fariżej qamu u bdew jaħduha bil-qawwa kollha mal-oħrajn u jgħidu: Aħna ma nsibu xejn ħażin f'dan il-bniedem, min jaf kellmux xi spirtu jew anġlu.
it-tilwim aktar kiber u għalhekk il-fizzjar billi beża li se jtertqu lil Pawlu ordna lis-soldati jinżlu jaħtfuh minn nofshom u jeħduh il-fortizza. Fil-lejl ta' wara l-mulej derlu u qallu għamel il-qalb kif tajt xhieda għalija f'Ġerusalemm hekk ukoll jeħtieġ li tagħti xhieda f'Ruma. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħarisni u Alla għax fik jien nistken. Jienet lil-mulej int sidi, mulej, inti jissem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żomm fidejk xortija. Imbierek lil-mulej li tani il-fema, imqar bil-lejl qalbi tal-limni, inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih flaminti qatt ma nitħarrek. Ek tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara il-qabar. Alleluja, alleluja, alleluja. Int tallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ qudiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Alleluja, alleluja. Umu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħajkunu l-koll ħaġa waħda kif int fija, missier u jiena fik, biex hekk id-dinja temmen li inti batni. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejja, inġabru, ħalli naqraw l-Evanġelu sewwa, jisaħi, bravi. Roddu s-salib, ħankomplu l-Quddisa bil-kwiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Ħankomplu it-tielet parti ta' talba li jagħmel Ġesu. Idħlu, iktar ma tiġu l-qudiem ikun aħjar ja ħasra. Ejjew qudiem tibżawx. Ġesu ħajitlob għal dawk ta' madwaru għall-apostli u għas-suċċessuri tagħhom b'mod speċjali. Qegħdin fl-aħħar fil-waqt tal-ikla ta' Ġesu. Din it-talba saret qabel ma Ġesu għamel l-Ewkaristija, il-ħamis fl-għaxija, fiċ-ċenaklu. Kienu 8:30 ta' fil-għaxija, ħanisimgħu x'qal Ġesu. F'dak iż-żmien Ġesu, isemgħu kemm sabiħa, Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema, talab u qal: Minex nitlob għal dawn biss, imma wkoll għal dawk li jgħat jemmnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok li jkunu l-koll ħaġa waħda, kif int fija missier u jiena fik. Ħajkun hemm ukoll ħaġa waħda fina biex hekk id-dinja temmen li inti batni. Il-glorja li jien tajtni lili jien tajta lilhom biex ikunu ħaġa waħda bħalma aħna ħaġa waħda. Jiena fihom u inti fija biex isiru ħaġa waħda għal kollox, ħalli d-dinja taraf li inti batni u li ħabbejt lilhom kif ħabbejt lili. Missier, irrid li dawk li tajtni ikunu huma wkoll miegħi fejn inkun jien,
biex jaraw il-glorja tiegħi, il-glorja li tajtni jint, għaliex jint ħabbejtni sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Missier ġust, tassew li id-dinja ma għarfitekx, imma jien għaraftek u dawn għarfu li jinti batni. U jien għarraftom ismek u għat narrafulhom, iżda biex li mħabba li bija ħabbejtni tkun fihom u jiena fihom. Il-kelma tal-mulej tifħi bit-talim ta' dan l-Evanġelju nitnaqfu mid-dnubit. Ma naħut il-eżiż din hija talba li jagħmel Ġesu waqt l-aħħar ikla miġbur ma' 12 u li ta' bniedem u Alla li kien jafser jiġri minnu u xaħat jiġri minn dawn l-apostli meta jinżel l-Ispirtu Santu li jridu jkunu xhieda tiegħu. Xhieda bil-ħajja tagħhom, bil-predikazzjoni tagħhom, imma dawn l-apostli x-xhieda li taw ta' Ġesu wkoll billi ħallew ħajjithom għal Ġesu. Difatti l-apostli kollha mietu martri b'eċċezzjoni ta' San Ġwan l-Evanġelista. U għalhekk Ġesu li dan kien jafu jitlob lill-Ispirtu Santu biex il-dawn jimlijhom bil-qawwa tiegħu ħalli meta jiġu quddiem il-problemi u d-diffikultajiet ma jaqtgħux qalbu. U għalhekk jitlob il-Alla biex jarfuhom u jilqgħu it-tagħlim tagħhom. U aħna wkoll ħudu bħall-apostli qegħdin hawn biex narfu lill-mulej grazzi għat-tagħlim u naċċettaw it-tagħlim li l-apostli waslulna li huma tagħlim huwa qiegħed fil-Kotba Mqazza b'mod speċjali l-apostli allura fit-Testament il-Ġdid. Inkomplu l-Qudiesa. Nitolbu lill-Alla missierna biex jibgħatilna l-Ispirtu ta' Kristu u jimlina bil-kuraġġ għall-għaqda fl-imħabba fost dawk kollha li jemmnu fi Kristu. Nitolbu għal paċi u l-ftehim fil-qasam politiku, soċjali u ekonomiku. Nitolbu għal ħarsien tal-qdusija tas-sagrament taż-żwieġ u tal-għoża tal-uliet. Nitolbu għall-erwieħ li hemm fil-burkatorju jistennew it-talb minn tagħna biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu u Alla għajn ta' kull għaqda ħadd ma jista' jgħix fil-imħabba. Għatina l-Ispirtu għaddis tiegħek bi Kristu Sidna. Semmo friġ l-altar tijek, Anja ta' ferħta għadna ħaġa wahda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawnatu. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna inxandru mulej il-kobor tiegħek fl-eġubijiet li għamlet il-Verġni Santa Marija Maddalena dei Pazzi. Bil-ħerqa kollha nitolbuk biex bħalma hija ġbitek għal merti tagħha
ekku koll aħna noġbuk bil-qadi tagħna fis-servizz tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Niġġu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smewwiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġib. Għax bija int terġa' ssejjaħ il-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli nfaħruk u ntennulek bla eda Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs. Radlek il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr tali dixxiepli tiegħu qal, ħudu u xħorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-qaddej tiegħek Ġanni Xerri. Daħħal lilhom u l-erwieħ li hemm fil-purgatorju jistennew it-talb tagħna fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, Santa Marija Maddalena dei Pazzi u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox
flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna namlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tijek il-paċi fi żminna, biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet, aħna nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix u saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tnef. Danu Ġesu il-ħaruf talla li neħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Għaddis għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tjiba, tkun
isem قديس ليك هللويا هللويا. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu mulej Alla tagħna intajtna qawwa ġdida b'dan is-sagrament imqaddes tiegħek. Għamel li fuq l-eżempju ta' Santa Marija Maddalena dei Pazzi inġorru dejjem f'ġisimna l-mewt ta' Ġesu u nfittxu ninaqdu miegħek biss bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Infaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nula li żbaħan bil-fett tal-lub safi Marija. Min għallina dejjem il-ġurnata tajba lilkom il-koll.